Konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista sejjaħ lill-Gvern biex jieħu azzjoni dwar il-kundizzjoni tal-ADHD. Il-konferenza tal-aħbarijiet issejħet meta lanqas biss kienu konxi li filgħodu stess il-Gvern kien diġà ħabbar miżuri dwar din il-kundizzjoni. Fil-fatt id-deputat Prim-Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fern, ħabbar li millum stess espert kliniku mis-Servizz Nazzjonali tas-Saħħa fir-Renju Unit beda jara pazjenti Maltin u jiddiskuti mal-konsulenti mediċi lokali dwar il-kundizzjoni tal-ADHD. Madanakollu l-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zammiddi Mek u l-kelliem għas-Saħħa tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri ħarġu jattakkaw lill-Gvern għax skontu ma kienx qed jindirizza din is-sitwazzjoni. Inwaslu l-messaġġ li l-Gvern sabiex jindirizza din is-sitwazzjoni. Iżda meta mistoqsija mill-ġurnalista One News jekk kienu xjafu li l-Gvern kien diġà azzjoni dwar din il-kundizzjoni, imħawda minn minnhom ser iwieġeb, il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista s-Saħħa Stephen Spiteri ikkontradixxa lilu nnifsu. Tafu, Iva Jewle, tafu li l-Gvern għadu kif ħabbar azzjoni fuq din? Fil-fatt naf għaliex hija responsabilità tiegħi anki nitkellem mal-Ministru tas-Saħħa fuq din is-sitwazzjoni, jidher li ħajjindirizza din il-problema. Min-naħa tiegħu l-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zammiddi Mek għalilna li l-Gvern jieħu azzjoni wara li l-Partit Nazzjonalista jsejjaħ konferenza tal-aħbarijiet. M'għandux bżonn jistenna konferenza tal-aħbarijiet minn għandna biex ngħidulu x'inhu mal-problemi. Dan meta l-Gvern kien diġà ħabbar miżuri fuq dan is-suġġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.